Il-Ministeru għall-Ġustizzja qed ibassar li bit-twessieħ tal-kompetenzi fil-qorti kummerċjali huwa stmat li sa sentejn oħra se jinqataw 83% tal-kawżi kollha quddiem is-sezzjoni kummerċjali magħmula minn żewġ imħalfin. Dan meta sal-2018 kienu jinqataw kważi 70%. L-istess tbassir juri li l-istennija se tkun qed tonqos bin-nofs meta mqabbel mal-2023 iż-żieda fil-każi maqtuwa se tilħaq il-100% fl-2026. Ir-regolatur tal-Uffiċċju tan-Negozji tal-Familja l-Avukat Joe Gerada qal li proċess aktar maġġel f'kawżi bħal dawn huwa ta' benefiċċju. Spjega li fin-natura tagħhom in-negozji tal-familja jħabbtu wiċċhom ma' sfidi differenti u partikolari, fosthom disgwid bejn membri tal-familja li jkunu azzjonisti fin-negozju li jwassal biex il-każ jispiċċa quddiem il-qorti. Il-fatt li inti ħajkollok nerġgħu qorti tal-kummerċ illi għandha ġurisdizzjoni iktar estiża, allura ħatkun kapaċi tisma' kawżi relatati ma' suġġetti differenti, ovvjament dejjem relatati mal-kummerċ. U li jkunu iktar spediti, ġifieri l-proċess ikun iktar maġġel, ovvjament huwa ta' benefiċċju. Meta inti negozju jispiċċa quddiem qorti, mela dak in-negozju ċansis huwa li mhux qed jopera jew inkella qiegħed jopera mhux fil-potenzjal kollu tiegħu. Dr. Gerada saħaq li dan il-proċess imtawwal jagħti d-daqqa lin-negozju. Temm jgħid li waħda mill-aspetti pożittivi tal-qorti kummerċjali hija li jkollok ġudikanti speċifiċi li qed jibnu l-esperjenza tagħhom fil-qasam tal-kummerċ. Min-naħa tiegħu l-Avukat David Farrugia Sacco jipproponi li l-irwol ta' din il-qorti għandha saħansitra tiġi estiża. Il-punt ewlieni huwa li l-qorti din il-qorti kif ġiet krejata ħolqot ċertezza legali li hija importanti ħafna. Biss m'għandix tkun sempliċement għal dak li huwa kummerċjali u dak li huwa tal-kumpaniji, iżda hemm diviżjoni oħra illi wieħed jista' jindirizzhom bħal pereżempju il-marittimu kif ukoll il-proprjetà intellettwali. Dr. Farrugia Sacco kompla jgħid li qorti kummerċjali li tisma' dawn it-tip ta' kawżi jfisser li se tinbena speċjalizzazzjoni u każistika magħrufa aħjar bħala case law b'numru ta' sentenzi li joħolqu xejra. Din isservi ta' linja gwida legali li turi deċiżjoni fuq materja fejn se tmur.